Il-kanċer tas-sider kull sena iħalli kważi 12 miljun persuna mejta, marda li taħkem l-aktar lin-nisa u f'pajjiżna mara minn kull tlieta tinstabila din il-marda. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, is-sindku ta' Ħalqormi Rosjan Kutajjer semmit li bħala mara ħasset il-bżonn għall-ewwel darba l-Kunsill immexxi minnha iqajjem iktar kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider. Ottubru huwa ddedikat għal pazjenti morda bil-kanċer tas-sider. L-attivitajiet kienu jinkludu żjara fil-Mużew tal-Avjazzjoni f'Taqali, żjara fl-Imdina u oħra fil-fabbrika l-ġdida tal-kumpanija Maypole. F'diskussjoni dwar is-suġġett, esperti tas-saħħa tkellmu dwar x'għandhom jagħmlu n-nisa biex kemm jista' jkun jipprevjenu jiċċekkjaw sidirhom. Fl-attività tqajmet kuxjenza wkoll dwar l-importanza tal-eżerċizzju fiżiku u l-isport. Fil-fatt fl-iskola primarja ta' San Bastian f'Ħalqormi stess kien hemm sessjoni tal-aerobics u sessjoni ta' żumba b'xejn. L-attività ntemmet bikla nutrittiva l prezz ta' €5 li ma' flus ġew mogħtija lill Breast Cancer Awareness Group.